jien kont wieħed mill-ewwel Prim Ministri fl-Ewropa li kkundannajt l-aġir ta' Gaddafi. Konna nemmnu li la darba beda dak il-proċess ta' sparar. It-tmiem ta' reġim ta' Gaddafi kien inevitabbli. Issa intilfet il-leġittimità tal-gvern ta' Gaddafi. Intilfet. Din hija l-fema tal-Prim Ministru Laurence Gonzi brabta ma' sitwazzjoni politika fil-Libja. Gonzi ddikjara li l-Libja mhijiex kredibbli meta tgħid li ordnat waqfin mill-ġlied. Jiena l-Prim Ministru Libjan kontatlu għatlu intom m'għandkomx kredibilità mal-komunità internazzjonali din għat-tieni ceasefire li qed tgħidu li qegħdin tħabbru effettivament għatlu għandi television mixawl bħalissa. Għatlu għandi television mixawl bħalissa. Għatlu qed nara it-tankijiet tal-gwerra tagħkom f'nofs raħal Libjan. Għatlu kif tista' tgħidli li hemm ceasefire? Il-Prim Ministru qal li meta jnejn id-dinja kienu fuq it-terremot tal-Ġappun, il-forzi ta' Gaddafi ħadu l-okkażjoni sabiex jisparraw fuq aktar nies ċivili. Xieda fi kliem Gonzi li wassal l-eluq tal-kapitlu finali tal-mexxej Libjan. Il-Prim Ministru qal li l-ajruport ta' Malta ma jistax iservi ta' bażi biex l-ajruplani jitilqu lejn il-Libja fuq l-operazzjoni tal-Ġnus Magħquda. U aħna ġew żewġ jets Mirage li rrid ngħid u żammejnihom u daw iż-żewġ daqsxejn ta' żewġ ajruplani ħolqulna problemi enormi ta' sikurtà fl-ajruport. Laurence Gonzi temm jgħid li pajjiżna jrid jaħseb kif ser jaffaċċja s-sitwazzjoni ta' żieda fl-immigrazzjoni. Qal li l-Unjoni Ewropea tittifhem il-ħtieġa li Malta tingħata kull għajnuna f'dawn il-mumenti diffiċli.